Iva, mela, nikkonfermalek illi dawn it-tip ta' nies illaqtu wiċċna magħhom kuljum, il-membri tagħna illaqtu wiċċhom magħhom kuljum. Dal-bniedem kien arrestat wara ġennata sħiħa, ġifieri dan fejn ħareġ anke sikkina għall-bniedem, kemm hekk qiegħed l-isptar. Da, bħalma rajtu, joffendi, jagħti fuq u stess, eccetera, biex jgħidlek sawwatuni, qed tifhem iweġġgħu lilhom infushom hekk sejrin l-affarijiet. Dak l-insulti kollha iridu jlaqtu il-membri tagħna, proset lilna kollha li konna nissapportu dawn l-affarijiet. Saret xi ħaġa ta' kuljum issa din. Issa kollu għaddejjin bihom. Insulti jobsqu biċċa żgħira għax kien hemm xeneġġata sħiħa. Nirringrazzjaw anke t-tobba u n-nurses illi wkoll ikunu f'periklu ħafna drabi, dak kollu x'qed jagħmlu xogħolhom qed jagħtu assistenza. Ġifieri, però primarjament il-membri tagħna kollha li jżommu kalmi xorta, naħdmu xorta. Ovvjament għadna nirsistu biex ikollna insurance, qatt m'għandniex insurance li tikkaverjana lill-pulizija, anke l-pagi tagħna qed nirsistu bħalma kulħadd jaf, ħabba s-sogri kbar li għandna m'aħniex imħallsin tagħhom aħna, għax kulħadd tibgħat il-pulizija jrid, u l-pulizija aħna dejjem naqgħu ġo fina mbagħad. Però jien żgur nikkonfermalek kollox.